Is-salarji f'Malta olew b'medja ta' 3% matul l-aħħar sena, dan skont stħarriġ indipendenti tal-kumpanija Misco. Ir-rapport juri żieda stabbli fil-pagi fil-parti l-kbira tax-xogħlijiet. Ir-rapport janalizza l-ħlasijiet offruti lil ħaddiema f'iktar minn 100 post tax-xogħol. L-ogħla żieda kienet irreġistrata f'xogħlijiet marbuta mat-teknoloġija tal-informatika b'qabża ta' 5%. Dan fil-waqt li s-salarji tal-bejħ u l-finanzi żdiedu b'medja ta' 3%. Id-direttur tas-servizzi ta' konsulenza fih dan il-Misco Joanne Bondin qalet li l-kumpaniji qed isibuha dejjem iktar diffiċli biex jippjanaw l-allokazzjonijiet tal-pagi f'suq tax-xogħol daqstant dinamiku. Skont dan l-istudju, id-domanda għal salarji aktar għolin hija l-ikbar sfida li jħabtu wiċċhom magħha il-kumpaniji. Il-professjonisti tar-riżorsi umani tkellmu dwar nuqqas ta' ħaddiema b'esperjenza fis-suq, fil-waqt li tħassib dwar nuqqas ta' ħaddiema kważi irdoppja minn sena ilu l-hawn. Id-diffikultà biex jinstabu ħaddiema b'esperjenza xierqa flimkien mal-pressjoni biex jolew is-salarji huma l-akbar uġigħ ta' ras għall-kumpaniji. Il-kapijiet tar-riżorsi umani qalu li fost l-akbar sfidi li għandhom ili jżommu lil ħaddiema jaħdmu magħhom. Sfidi oħra huma l-motivazzjoni tal-impjegati u l-iżvilupp tal-ħiliet tagħhom.